wara li nisimgħu ħafna fuq tsunami u vulkani għandhom filmat li battunna intom ta' tsunami żgħir li kien hemm għaddej fil-wiet ta' Ħattart u xi affarijiet strambi li kien hemm ma' dan il-wiet li kien nieżel wara xi taraw ftit dal-filmaj. Aw rieħa tinten. U Ħattart. X'norikom fej? Frajtu kien hemm dik ir-rawa, kien hemm minn il-filmi għalli kien hemm rieħa u forsi wieħed jara seta' kien nieżel f'dak il-wiet. Badunna wkoll ritratti minn triq Papa Piju 12 li qed jilmentaw li kull darba li tagħmel ix-xita hemmhekk kif ur id-drenaġġ. Irċevejna ritratti ħelwin, ma tantx huma ħelwin għax minn persuna li toqgħod Ħattart u li f'Halloween marru jħabtula il-bib tad-dar tagħhom xi ħelu it-tfal. Mbagħad kellha telefonata wara jħabtula xi tfal oħra ma laħqix fetħet ilhom mhux kien marret tiftaħ sabet illi mal-faċċata tafawla il-bajt illi kintom xi ħadd qabel. U sabet din ix-xena tagħmlu fimni jiena b'solidarjetà kbira ma' dil persuna jkolli nammetti li meta kont żgħir ikolli ġrali li bimħatra darba tfajt bajda minn ġotieqa ġifieri u minn hawnhekk niskuża ruħi ma' dik il-persuna hekk għadha tiftakar għaddew xi 30 sena. Niskuża ruħi, però ġifieri il-messaġġ huwa li għal dawn it-tfal li jekk forsi nġibu ruħna naqra aħjar, ma jkolli nammetti li nagħmilthom ukoll. Irċevejna ħafna ritratti ta' annimali u ħmiex li jħallu annimali missu noqogħdu nruhomkom fejn bandli, skejjel forsi daqsxejn iktar. Però ċevejna ritratti ta' xi ħadd li fejn ħdejn skola, ħdejn il-Lily of the Valley tal-Mosta, f'da ritratt li qed taraw qed ifittex il-qasab għall-presepju għadna kif għaddejna l-miliet u hu jfittex fil-qasab kien miexi u sab il-fdalijiet ta' żiemel. Sab żiemel hemmhekk sab żewġ tiżwiemel, il-fdalijiet ta' żewġ tiżwiemel, aħna ovvjament ma nistgħux ngħidu kif mietu daw iż-żwiemel, nisperaw illi mietu mewta naturali, però mietu kif mietu ċertament mhuwiex il-post fej titfa' dak li jibqa' minn annimal, anke ħabba affarijiet ta' saħħa. Post propju ħdej skola hemmhekk. Filmat ieħor meħud bil-mowbajl li ħa nuriwkom joħodna fil-subway ta' taħt l-skate park ta' l-Università fejn hemm ħafna graffiti hemmhekk kif qed naraw mar bil-lejl daħal bil-mowbajl fis-subway u jekk tmur fil-għodu tinduna li hemm il-bozzos issa forsi iktar qudiem ħa naraw li hemm il-bozzos però kollha maqtwejn. Taraw hemmhekk il-graffiti li jħallu u qed naraw hemmhekk il-bozzos li huma kollha mitfijin. Mela, immorru Santa Vendra, Triq Pietru da Kutros, fejn batunna ritratti ta' kif il-kondizzjoni ta' triq kif inhi u qed jgħidu li qatt ħadd maħa inizjattiva biex jippeċċjawha u morru wkoll f'Marsa Skala fejn ġevejna ħafna ritratti ta' toroq dawn huma triq Kannella u triq il-Vjola li jinstabu fi stat li qatt ma ġew asfaltati jew ngħataw asfalt. Aħna ovvjament nappellaw l-awtoritajiet biex jasfaltawhom, però rrid ngħid ukoll ġifieri daw aħna hawnhekk nirċievu l-affarijiet li ovvjament li jridu jsiru nappellaw biex jibqa' x-xogħol isir, però fuq il-lokalità tiegħi nista' nitkellem noqgħod li mqabba jiena dis-sena nieħu pjaċir li fl-aħħar sena u nofs għamlu 32 triq ġodda u ningrazzja l-Kunsill Lokali u lis-Sindku Noel Galja li bisħobija mal-Gvern għamlu 32 triq dis-sena u ġifieri nifirħilhom u vera proset. Waħda minnhom it-triq tiegħi meta kienet biħsara ġejt hawnhekk ngħidilkom u allura issa niġi ngħidilkom li saret ukoll. Badunna xi avviżi minn Għawdex. L-Awċejn għandhom ħabta ma jiktbux bil-Malti, imma din mhux l-Awċejn għamluha Transport Malta. L-ewwel saj li qed naraw huwa sajn taraħ normali ma biex tibda tħares ftit li qed tinduna li ġgantija semmewha ġganija Transport Malta. Xejn inħarsu iktar fil-fond nindunaw li flok free phone għamluh fee phone. Ġifieri flok b'xejn bil-fi. Però l-iktar sinjal li laqatna kien sinjal ta' towing li flok mhux għamlu xi kunsill lokali ma għamluh in-nies huwa sajn ta' towing li jafza ċaru tont li min jipparki qoddim il-garax lan paqpa u lanqas inċempel naqbad u nittowja. Ibqgħu ibatunna l-filmati, ir-ritratti aħna nruhom xarabank@tvm.com.mt.